Il-Ministru għal-Għawdex Ġustina Karwana sabtet saqajja u ma rridx taċċetta l-offerta tal-Prim Ministru Robert Abela biex minflok tieħu dekasteru tal-edukazzjoni. Konsekwenza ta' dan Robert Abela spiċċa bidejh marbuta u ma kellux għażla oħra ħlief li kuntenta u jħalli għażhom ir-responsabilta ta' Għawdex. Minħabba din id-deċiżjoni qed ikompli ikber id-diżappunt lejn Abela mill-Lawċin. Dan bil-konsekwenza li Anton Refalo mill-ġdid spiċċa mwarrab f'deċiżjoni li ħallitu dispjaċut u ġabet rabja fost il-kostitwenti tiegħu. Dwar dan mhux biss is-sostenituri ta' Refalo ħassewhom traduti. Id-deċiżjoni tal-Prim Ministru Robert Abela li jżomm il-Ġustin Karwana bħala l-Ministru għal Għawdex xejn ma niżlet tajjeb lanqas ma' dawk li appoġġjaw lil Clint Camilleri. Tantu hekk li n-nies qrib tiegħu iddeskrivewha bħala deċiżjoni short term għaliex Għawdex ukoll għandu l-bżonnijiet urġenti tiegħu f'termini ta' tmexxija. Dan għaliex fis-sentejn u nofs li Ġustin Karwana ilha Ministru għal Għawdex wara li ħadet post Anton Refalo, Għawdex mallura għatih kemm f'termini ta' dera kif ukoll f'termini ta' inizjattivi. Fil-fatt dan ġie notat kemm il-Gazzetta Il-Mument u kif ukoll mill-Gazzetta Illum. Nies li tkellmu ma' Il-Mument qalu li jemnu li l-Prim Ministru l-ġdid mhux sejdhom ħafna biex jirrealizza li b'Ġustin Karwana Għawdex se jissok ta' jmur lura. Oħrajn qalu li huma diversi proġetti ta' toroq li waqfu jew għaddejjin b'ritmu ta' nemla. Dan qed joħloq inkonvenjent tal-Lawċin u kull min iżur il-gżira. Bl-skandli fis-settur tas-saħħa bl-isptar ta' Għawdex madux tal-pubbliku iżda sar ta' stjuward, ħafna wkoll qed jaħsbu li Ġustin Karwana mhux tindirizza tħassib tal-Lawċin dwar il-prijoritajiet tas-saħħa tagħhom. Għalkemm dawn il-problemi kollha kollox jidher li fil-bidu ta' din il-ġimgħa il-Ministru Ġustin Karwana kienet aljenata tħejjil manuvri tagħha biex li darba jibgħat għalija l-Prim Ministru l-ġdid hija tkun taf kif is-sabba t-saqajja ħalli żomm id-dekasteru għal Għawdex. Sadan it-tant il-firda bej Ġustin Karwana u Refalo kompli toħroġ fil-beraħ ma' tħabbira tal-kabinett il-ġdid. Refalo fuq Facebook kiteb li l-kostitwenti tiegħu li mhux dejjem se jkun jista' jirrappreżentahom ftit biss wara kitbet Ġustin li qalet li l-bib tagħha miftuħ għal kulħadd f'dik li qed titqies bħala bott ta' ċara il-avversarju tagħha.